Dak il-gvern ta' Roberta Bela qed isejjaħ l-aqwa budget fl-istorja qed ikompli jidher fiċ-ċar li fil-verità naqqas il-fondi allokati għal numru ta' setturi kif ukoll naqas milli jindirizza numru ta' sfidi li l-poplu qed jaffaċċja ta' kuljum. F'post fuq il-medja soċjali ċedew Minister għaż-żgħażagħ u l-Gvern Lokali Bernice Bonello spjegat kif fil-budget tal-2026 wera li l-kunsilli lokali se jkollhom inqas riżorsi biex jaħdmu. Dan hekk kif il-fondi allokati tnaqsu b'6 miljuni biex bekk issa flok 44 miljun euro se jingħataw 38 miljun euro. Kien propju l-Partit Nazzjonalista li wellet il-kunsilli lokali f'pajjiżna għaliex dejjem emmen li r-resident għandu jingħata vuċi bil-kunsilli lokali qed iservu bħala l-ewwel linja ta' servizz għar-residenti. Bernice Bonello spjegat li n-nuqqas ta' fondi se jwasslu għal inqas proġetti fil-komunità, aktar pressjoni fuq kunsilli li diġà qed joperaw budgets limitati u servizzi potenzjalment imnaqsa u dewmien fir-restawr u manutenzjoni. Intanti sostniet li wasal iż-żmien li d-deċiżjonijiet dwar il-finanzjament tal-kunsilli lokali jerġgħu jittieħdu b'mod serju sabiex ma jiġux affettwati s-servizzi li jużaw ir-residenti jum wara l-ieħor fil-lokalitajiet.